Konferma li l-kumpanija Malta Dairy Products li tipproduċi l-prodotti tal-benna se tolli il-prezz tal-ħalib minn nhar it-tnejn li ġej. Iż-żieda se tkun tvarja skont il-prodott bejn 2 ċenteżmi u 11 ċenteżmu. Fi stqarrija l-kumpanija qalet li rnexxielha żżomm l-istess prezzijiet tal-ħalib frisk tagħha dawn l-aħħar 7 snin li matulhom il-prezz tal-alf fis-swieq barrani kif ukoll spejjeż operazzjonali oħrajn żdiedu b'mod konsiderevoli. Il-kumpanija insistiet li l-aġġustament fil-prezz tal-ħalib frisk tal-benna huwa neċessarju sabiex isostnu l-għajxin tar-raħħala. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalulna li r-raħħala ma qed isibu l-ebda appoġġ min-naħa tal-Gvern, anzi ġew kompletament minsija. Min-naħa tagħha l-Malta Dairy Products Limited qalet illi qed tillimita l-aġġustament fil-prezz tal-ħalib frisk għal mhux aktar miżieda ġenerali fil-prezzijiet tal-ikel u se tkompli tespandi l-firxa ta' prodotti fis-suq sabiex taqdi bżonnijiet u l-gosti tal-konsumaturi li dejjem jinbidlu. Il-kumpanija se tkun ukoll qed taħdem fuq programm ta' modernizzar sabiex tiżgura sostenibilità ekonomika u ambjentali għas-settur f'pajjiżna. Hawnhekk Malta Dairy Products se tkun qed tagħmel kull sforz sabiex tiżgura l-istabilità fil-prezz tal-ħalib frisk għall-konsumaturi filwaqt li tikkunsidra l-bidliet fl-ispejjeż u l-prezzijiet ta' prodotti oħrajn tal-ikel. Minn nhar it-tnejn pakkett whole milk tal-litru se jiżdied b'10 ċenteżmi għal prezz ta' 96 ċenteżmu. Pakkett 2.5% fett tal-litru se jiżdied b'11 ċenteżmu għal prezz ta' 94 ċenteżmu. Pakkett skimmed milk tal-litru se jiżdied b'11 ċenteżmu għal prezz ta' 92 ċenteżmu. Filwaqt li pakkett lactose free tal-litru se jogħla b'5 ċenteżmi għal prezz ta' €15 ċenteżmu. Se jkun hemm ukoll żieda fil-prezz tal-pakketti żgħar tal-ħalib.